Tkellimna ftit snin ilu dwar problema li kelli. Għandi bżonn inkellmek fil-privat, għandi problema li tikkonċerna l-passat u li tista' tkun ta' tħassib għalik fil-futur. Dawn il-kliem li l-whistleblower Joe Kawki kien bat lil kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil fl-20 ta' Mejju 2013. Iżda meta kollox jindika mod ieħor, Busuttil qed jibqa' jiġħad li f'din il-laqgħa ingħata dettalji dwar ix-xogħol fil-privat imħallas minn fondi pubbliċi. B'risposta għal dan f'konferenza tal-aħbarijiet, id-deputat Laburista Deborah Xkembri u l-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici innutaw kif ma' kull dettall ġdid li joħroġ fil-każ tal-iskandlu Tawdex, Simon Busuttil joħroġ b'dettall ġdid li ma jkunx żvela qabel. Fil-fatt Busuttil u Chris Said kienu qalu li saru jafu bil-ġrajja u l-allegazzjonijiet mill-mezzi tax-xandir. Jiena sirt naf b'dan il-każ bħal kumplament tal-poplu Malti u għawċi meta l-bieraħ rajt il-Gazzetta Malta Today. Kont taf x'qed jiġri f'Għawdex, Dr. Said. Diġà qedtlek li jiena ma kellix ħiel ta' dak li huwa allegat illum. Quddiem dawn id-dikjarazzjonijiet Xkembri u Bonnici staqsew kemm Busuttil huwa kredibbli u jekk hu u sħabu għad x'fadallhom dettalji mistura. Xkembri nnutat ukoll kif fl-istqarrija tiegħu Busuttil jgħid li kieku kien jaf bil-każ kien jgħid lil whistleblower li m'għandux dritt jitħallas, imma mhux li kieku jibatu għand il-pulizija minħabba użu ħażin ta' fondi pubbliċi. Għaldaqstant Bonnici staqsa għalfejn f'dik li Busuttil sejjaħ tfih ta' tajn dejjem iħalli xi ħaġa nieqsa. Xi ħaġa li titfa' dawl fuq is-sens ta' ġudizzju, l-onesta u l-kredibilità tal-kap tal-Oppożizzjoni. U aħna qed nistednuh minn hawnhekk lill-kap tal-Oppożizzjoni illi jgħid il-verità kollha. Huwa għandu obbligu li jgħid il-verità kollha.